Processus criminalis, venerandi fiscale contra venerandi militer domino fratres, Johannes Jacobi Sandelands et Elias Cuniac. Tarif dan miġbur mis-Signuri Cavalleri, fra Andreas Correa u fra Simon del Comito. Imqabdin mill-illustrissimu reverendissimu Signor Gran Mastru biex li l-jumformaw kif ukoll il-Kunsil Venerabbli fuq każ li ġara bejn is-Signuri Cavalleri Johannes Jacobi Sandelands u Elias Cuniac. Dan il-manuskritt huwa proċess kriminali ta' każ li ġara s-Sibt 22 ta' Novembru 1558. Dan il-każ kien riżultat tal-lob tal-azzard, lob bil-karti, li wassal għal feriment ta' kavallier. Il-lob tal-azzard kellu forum differenti, bil-karti, bil-dadi, bil-adam, u kull xorta ta' azzard, bħal fuq minn poġġi l-ewwel dubbien. Ma lura l-kastana ta' Sandelands, kavallier ta' nisel skoċċis, li qed jilgħab il-karti ma' kavallier ieħor fra Humelier kontra żewġ kavallier oħrajn fra De Terzenale u fra Venginilia. Il-kmandant Elias de Cuniac kien qiegħed josserva. Oh, x'sej tagħmel? Ħalla labdin. Imbis-serjetà, is-sejdi bastoni, ma tafx inti tagħmel, mhux aħjar tilgħab il-karta l-oħra. Ma jilgħab l-oħra xejn. Jiena lija l-aħħar ġie fuq il-mejda, lila jrid jilgħab. Din xi regola ġdida? My dear God, ridiculous. Lakin għadu ma tafax il-karta tfisser li jista' jibda l-ħsieb. Għalkemm il-karta ma laħqitx misset il-mejda, kulħadd l-aqra, allura lila jrid jitfa'. Wax inti tgħid mon ami, mela r-regoli jien tagħmilhom? Le mhux jien nagħmilhom. Din regola magħrufa sew. Sewwa qed ngħid? Għandek raġun naqbel miegħek dejjem. Ser ma taqbilx miegħu int, mhux ovvja kif tilagħbu flimkien. Fra François u jien mhux dejjem naqblu. X'taħseb mandant? Lili ddaħlu mhix fil-kwistjoni. Jiena karti ma nilabx. Allura ir-regoli ma nafhomx. Jimporta nkomplu l-logħba mon ami. Mela le nkomplu nilagħbu, imma jrid jitfaq l-istess karti. Ma laħaq induna bl-iżbal, se la verità! Mela abbastanza, daqshekk! My God, sen jirfu! Għada jitlaq til-barra! Good day! Ridiculous! L-istoria ma spiċċaċaw. Imma fit-tribunal. Wara l-argument, jiena tlaqt il-barra. U bdejt miex l-ura lejn id-dar. Middera fra Terzenale għamel l-istess. U meċa flimkien ma fra Elias Cuniac. Il-tqajna wiċċin wiċċ, u emmek fra Terzenale bada jużza klim insolenti lejja. Għal daqstant jiena rispondejtu l-ura. Sergej, da buffo! Buffo int! Imma kemm int redikolo, kif ser kavallier int? My God! Arra ma terġax tibda bid-dawn! Imma kemm int Pulcinell, you bloody stupid French! Taħħajak li ħajent! Fra Elias Cuniac, irridu nafu minn għandek x'wassal għal dan l-inċident bejnek fra Terzenale u fra John James Sandelands nhar 22 ta' Novembru tal-1558. Għallim għa inċident intom koll akkużati. L-argument inqala waqt logħba karti. Jekk karta li kienet mikxufa kienet x'intlabet jew le. Waqt l-argument, Sandelands beda jidaj kif ukoll jitkellem ħażin b'isem qaddes tagħna. Mbagħad wara li tlaqna fit-triq nalajn id-dar reġa' għal tqajna ma' Sandelands. Reġa' beda jidaj u jakkuża lil Terzenale illi offendilu l-unur tiegħu. Dawn iż-żewġ kavalliri ħbieb spiċċaw ħażin. Cuniac miet waqt l-assedju tal-1565 fil-waqt li Sandelands ġi mgħallaq u merreq fuq sentenza tal-qorti imħabba rejat ta' serq sagrilagu u dan kollu minħabba l-lob tal-azzard. Imma l-lob tal-azzard kien diġà beda jiġi projbit sa' ħansitra mis-sena 1477. Mill-autoritajiet lokali ta' diversa rħula bħal ħallija u l-mosta bil-Knisja tipprojbixxi wkoll assisin u l-reliġjużi kollha milli jieħdu sehem fil-lob tal-karti sa mis-sena 1535.
U għanna kas fejn il-lob tal-karti kien laħaq sar mezz taqleħ kbir għall-Ordni ta' San Ġwan. Li kellu diffikultajiet. U allura ħarġu liġi. L-Altezza, is-Serenissima, il-Gran Mastru u l-Venerabbli Kunsill jordnaw taxxi ġodda fuq diversi oġġetti u oħrajn. Il-lob tal-Azzard minkejja li kien intaxxat kien hemm minn xorta kien qed jippratikah. Fost dawk li kienu jiddilettaw bil-lob tal-karti, insibu xejn anqas mill-Gran Mastru il-Kardinal Hugues Lubin de Verdal. Bosta kavalleri ewlenin kienu jiltaqgħu fil-palazz minn kien mal-Gran Mastru biex jilagħbu l-karti. U ħafna drabi kienu jħorġu tellefa. Jew kienu jħallu jirbaħ għal xi raġuni. Mela llum araw li tieħdu ħsiebi. U ma t-tunix battikati. Għax loġieħ, ma niflaħx għalih. Allura trina ħallok terba għal tezza Serenissima. Xaħat, xtaq id-deni l-Gran Mastru Verdal. U għamu għajdu t-koroħ kontra għal tezza Serenissima li waslu saħan sitran t-Qdusija tiegħu il-Papa. U ġara li l-Gran Mastru Verdal kellu viżita mingħand un Monsinjore li kien ta' statoli fil-Vatikan u li kif intqal intbad direttament mill-Qdusija tiegħu il-Papa hawnhekk. Inkwittajt? Iva, urġenti ħafna l-Tezza Serenissima. Għax għandi komunikat mingħand il-Qdusija tiegħu il-Papa. Komunikat ta' importanza kbira li kif talabni l-Qdusija tiegħu jeħtieġ nimxu mal-proċeduri meħtieġa. Ejdli, Monsignore. Ejdli, fra lui. Aqra li dak li rrit jajdli dusija tijew. Waslinna rapport għawn f'Ruma, fis-Santa Sede. Il-Gran Mastru tal-Ordi ta' San Ġwan, il-Kavallir Hugues Lubin de Verdal, ijat jiprattika b'mod regolari il-lob. Flimkien ma xi kavalliri pożizzjoni għolja fih dan l-ordni ġirasol mitana. Kompli, fra lui, kompli. Dan huwa qatt skandalus u jmur kontra t-talim tal-Knisja. Ma dan kif jista' jkun? Kalunja. Hija kalunja li xi ħadd trid jibgħat din l-informazzjoni infami dwar il-Kardinal Gran Mastru Verdal. Dan mhux kollox Altezza Serenissima. Nitlob li l-fra... Fra lui. Kompli. Kompli aqrali dwar din il-kalunja. Il-komunikat ikompli hekk. Jider illi l-Gran Mastru u medi f'dan il-lob. Il-iskonti tarif li waslinna mhux l-ewwel darba illi. L-Altezza Serenissima flimkien ma' kavalleri oħra kiser ir-regoli ta' sawmu astinenza naqsu mill-li jitqarbnu fil-festnik mandati u rewnu qasta qima lejn ir-reliku qaddisa. Altezza Serenissima, dawn akkużi serji ħafna. Jien ġejt mibgħut biex ngħaddilek dak il-komunikat u biex nitolbok tirrispondi għal dawn l-akkużi. U Altezza Serenissima, il-komunikat kompla li nafa l-proċedura jien. Li jekk ir-risposta tal-Gran Mastru ma tkunx waħda sodisfaċenti għall-Qdusija tiegħu il-Papa, allura, il-Qdusija tiegħu għarrafni li għandna nieħdu passi serji ħafna. Għalhekk nitolbok tieħu azzjoni malajk hemm jista' jkun. Le. Għandi riġlejja irvellati bloġieħ dan l-inkwiet. Tajba din. Il-Qdusija tiegħu jibgħat li akkużi li jiena qed nilgħab il-lob tal-karti. Kieku nista' naqba' ċini issa. U mmur dritt il-Vatikan u nitlob udjenza immedjata quddiem il-Qdusija tiegħu. Altezza, bil-mod. Għax mhux tajjeb għal saħtek? Ma kif jista' jkun? Min ma rixewwex lill-isqof u lill-Inkwiżitur biex jibgħatu din l-inġurja kontrija lill-Qdusija tiegħu? Ikkalma Hug, seta' kien xi ħadd minn dal-palazz. Jew seta' kien xi ħadd li tkellem qabel. Issa li ġara l-ġara. Jafhem lui.
Naf se namel. Se niddetta ittra. L-dosija tijaw il-papa. Ninsab ċert li mintix marraf dwar il-fatt li jena mbatim il-gotta. Tant il-tabib ta' parir illi naljena xifti trasi. L-luġiħ kontinu li ma jqafqat. Permessa xi loba karti. Dan għamiltu għal din ir-raġuni biss u mhux bħala forma tal-lob tal-azzard. Dejjem iltqajna bil-bib magħluqa fil-kmama privati tal-palazz. U qattu qatt ma missejt xi dadi bidejja. X'taħseb s'issa santità? Qetlu wkoll li nażel il-kavalliri li jkunu ħbib tiegħi breqqa kbira. Int mhux għalhekk każilt lilna altezza. Min fost l-aktar kavalliri retti u prudenti li żgur qatt ma kien hemm xi periklu ta' xi skandlu. U żgur li le xi affarijiet dan. Però aħna hawnhekk qatt kellna magħna xi sinjora jew sinjorina. Jimporta. Skużani, altezza serenissima. Tkunx sarkastiku. Sakemm ma kienx xi ħadd minnkom. Għax ħafna drabi nirbilkom. Altissima serenissima. Minna l-erba' teħbib tista' serraħ rasek kompletament. Naħliflek. Biss qed naħseb. Stanna. Biżejjed. Biżejjed. Hemm bżonn nieħu azzjoni oħra, azzjoni iktar drastika. Ma għalina ma tistax ma tafda nix għaltissima serenissima. Biżejjed. Hawn ma qed nafda lil ħadd. Fi djarkom ma nista' nafda lil ħadd. Għandi bżonn post ta' ripos. Għalija biss. Irrid li l-ewwel iżda insib il-post adattat. Post wieħed għandek. Għawdex. Le. Il-botu ma rridx noqgħod naqsam il-baħar biex nattendi l-laqgħat tal-kunsill. Ma nistax. Jew l-aħrax tal-mellieħa. Sempliċi. Il-boschetto. Nibni palazz fil-boschett. Il-bot imma viċin fl-istess ħin. U jkun maħassess tajjeb. U nsemmih. Stenna. Biex ma nagħtix fil-għajn insemmih Fortizza. Imma minn ġewwa jkun mammar bil-kumda tajt kollha. U nsemmih Fortizza Verdala. Jiġifieri li skont il-loġika li qed noħolqu. Kien tajjeb li l-papa widdeb il-Grammastru de Verdal għax kiser id-dekor billi lap il-karti. Dan ifisser li bis-saħħa tal-komunikat tal-papa u l-gotta u l-karti tal-lob spiċċajna biex Verdal bena Fortizza li wara saret palazz. Palazz majestuż li baqa' jitgawda snin wara. Tgħid il-palazz Verdala għad jibqa' jintuża l-lob tal-karti tal-lob fil-magħluq. Grazzi, Altezza Serenissima, Gran Mastru, Hugues Le Bain de Verdal.